If you are in the mood for something bold, something that will make you laugh, shout, squirm, Minore is waiting. L-attur Malti Davide Tucci għal darbohra tirrappreżenta lil Malta f'livell internazzjonali permezz tal-film Grieg Minore, film li rċieva ħafna tifħir madwar id-dinja. Il-film intwera f'festivals magħrufa fil-Brażil, il-Messiku u l-Ingilterra u fil-festival prestiġjuż f'Thessaloniki International Film Festival fil-Greċja. Huwa horror u fih il-mużika, fih komedja wkoll, huwa ġenru mħallat ħafna. Il-parti tiegħi f'dan il-film huwa ta' William li huwa baħri missieru Grieg, imma missieru qatt Maltaqa' miegħu. Teni x'imkien jaf għandu dal-bużuki, għandu ritratt u irrisib il-missieru. F'dawn l-aħħar snin Tucci kien involut f'diversi produzzjonijiet li ntwerew fuq Netflix, Amazon u Prime fost oħrajn. Serje minnhom huwa Those About to Die li qed jintwera bħalissa fuq l-istazzjon Taljan Kanale 5 matturi distinti bħal Anthony Hopkins taħt id-direzzjoni ta' Roland Emmerich li diriġa films bħal Independence Day u Godzilla fost oħrajn. Sena għaddiet fil-ħadd pjaċira ħdimt fuq kont karattru, kont persuna li eżistit vera, di ntwerit ġviri, s-siri jisima Miss Fallaci, u kont Frank Sinatra, għalija li kienet naqra ħolma, kont insejt kem kont nħobb il-mużika tiegħu permezz ta' xogħol rġajt skoprejt kemm inħobb u kemm kien ikoniku leġenda. U dejjem naqra pis fuq spallejk meta tagħmel persuna ta' vera, toħloq bħala attur persuna li diġà eżistiet għax isek m'għandekx ħafna creative freedom. Minkejja l-esperjenzi li ltaqa' magħhom matul il-karriera, Davide jgħid li għalih l-importanza hija d-dixxiplina u d-dinamika bejn l-atturi kollha. Taħdem kulħadd normali jkun. Dal-immaġni li konna f'moħħna ta' dil-persuna li ma nafx tkun kbira, stra. Kollha nies normali dawn. Nippruvaw nagħmlu l-aħjar milli nistgħu biex nagħmlu dal-proġett li naħdmu fuqu l-aħjar possibbli. Il-film Minore jintwera llum il-ġimgħa fejn l-udjenza jkollha l-opportunità tistaqsi u titkellem mal-attur Davide Tucci. U għada s-sibt fi spazju kreattiv.